Is-sejħa internazzjonali għall-impjant li jaħdem bil-gass se titħabbar fil-11 ta' April fuq ġurnali u siti ewlenin li għandhom x'jaqsmu mas-settur tal-enerġija. Dan ħabbru l-Ministru tal-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi waqt żjara fil-Power Station ta' Dellimara fejn ħabbar ukoll li l-kuntratt tal-bini tal-Power Station il-ġdid se jkun iffirmat sal-aħħar ta' Settembru li tant il-Gvern għaddej b'ħidma preparatorja sabiex ix-xogħol fil-Power Station il-ġdida isir bl-aktar mod professjonali. Fost oħrajn se jinħatru timijiet ta' persuni speċjalizzati dwar ix-xogħlijiet varji li jinvolvi il-proġett. F'dan l-aħħar ġimgħat waqqafna tim b'saħħtu biex ngħidlek li jinkludi nies tal-Malta ma jinkludi wkoll nies minn barra bi skills kummerċjali f'dawn it-tip ta' proġetti. Dan it-tim qiegħed in place, issa the next step huwa li noħorġu dik li jgħidu l-expression of interest issejħa l-interess biex kumpaniji kemm internazzjonali kif ukoll Maltin jiġu u jissottomettu l-idea tagħhom għal dal-proġett. Il-ħsieb huwa sal-aħħar ta' Settembru ta' din is-sena nkunu ffirmajna l-kuntratt bejn l-Ene Malta u s-settur privat. Il-Ministru spjega li l-proċess tal-bini tal-Power Station li taħdem bil-gass se jkun wieħed trasparenti għal kollox. Biħsibna nagħmlu website ukoll fuq dan il-proġett fejn il-poplu jkun jista' jaf x'attivitajiet għaddejjin f'dak ix-xahar partikolari, kif inhu l-progress u prattikament li kull stadju tas-selection process, il-competition, tkun kemm jista' jkun trasparenti. Kif kien imwiet fil-programm elettorali, il-Power Station tal-gass se tinbena u titħaddem mis-settur privat, filwaqt li l-enerġija se tinbih lill-Ene Malta bi prezzijiet fissi. Il-Ministru Mizzi spjega li l-konverżjoni minn żejt tal-gass se jsir bil-ftehim bejn l-Ene Malta u l-BWSC. Żied jgħid li se jittieħdu diversi inizjattivi sabiex ir-residenti li jgħixu fl-inħawi ta' Dellimara ikunu rrispettati. Fi żmien li ġej se jitħabbar ukoll il-bord tad-diretturi tal-Ene Malta.